Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Knisja llum tiċċelebra t-tifkira ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija li twildet mir-re tal-Ungerija fis-sena 1200 u għalhekk il-Knisja qiegħda tfakkar din għaliex wara li żewġet u kellha tliet tfal u mbagħad Romlot iddedikat ruħha għal spiritwalità u għal foqra, tant illi kienet tat kollox li foqra bniet sptar u kienet isservi hi stess lil morda. Għalhekk bl-interċessjoni ta' Santa Elisabetta niftakru f'dawk il-volonterja u familjari li jkunu mal-morda tagħhom jew magħhudhom il-morda. Biex tiċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Mulej inti l-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu inti l-ħobs tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej int id-dawl tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. L-Udisa din nofruha b'suffraġġju ta' Jimmy Fenek. Nitolbu. U Alla intajt il-Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ il-Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel li nħobbu bimħabba kbira lill-foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla għejda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ mill-lar Antioku Epifani bin is-Sultan Antioku qabel ma beda jsaltan fis-sena 137 tas-saltna tal-Griegi kien miżmum Bran Fruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies rilegati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna għax kemm ilna li ksirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inogħġob u ndaħlu xi wħud mill-poplu u marru għand is-sultan u dan tom is-seta li jdaħħlu d-drawwiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili, neħħew is-sinjali taċ-ċirkonċiżjoni u ċaħdu l-patt il-qaddis. Bdew jitħalltu mal-ġentili u bijew ruhom għal-ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-koll kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli liġi tiegħu. Iġnus kollha għaddu għad-digrit tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lill-Alla tfolot u kisru jum is-Sibt. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145 Antioku talla l-idolu profanazzjoni u ħerba fuq l-artal u hekk ukoll tellaw artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzett. Il-kotba tal-liġi li rnexxilhom isibu għamluhom b'ċejjeċ u ħarquhom. Kull min kienu jsibulu xi ktieb tal-patt jew kella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digrit tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom
li ma jiklux ikel imniġġes u ma għażlu li jmutu, basta li ma jitniġġux b'ikel projbit u ma jipprofanawx il-patt qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nada pal-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mejta għal-quni, imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisli mill-moħrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħżiena is-salvazzjoni, għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara l-dawk li ħallewk u niskerrahom, għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena inħares il-kelma tiegħek. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Waqt li Ġesu kerrisa lejn Ġeriko, kien hemm wieħed għama bil-qejda ma' ġenb it-triq jittallab il-karità. Dan sema il-kotra ta' nies għaddejja u beda jistaqsi ġara. U għalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nazaret. U qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David, ikollu ħnina minni. Dawk li kienu mexxin quddiem bdew ixanfruh u jsiktuh, imma hu aktar istokta jgħajjat, bin David, ikollu ħnina minni. Ġesu waqaf u ordna li jresquhulu quddiemu. Meta resaq staqsih, xi tridni nagħmillek? Li nara mulej wieġbu dak, u Ġesu qallu, ara, iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warajh jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Għandna paġna sabiħa oħra tal-Vanġelu li mhux rakkont biss ta' 2000 sen ilu, imma jista' jkun ir-realtà tagħna għax kieku nagħmlu din l-esperjenza li jagħmel dan l-għama li nistgħu nagħmluha spiss, naħseb il-kelma tal-Alla tkun għalina verament daw. Għanimxu ftit xiet jgħid il-Vanġelu u ma noqgħodux naħsbu dak l-għama imma jien. Kien għaddej Ġesu għax kien is-soltu dejjem idur, jipritka u jagħmel il-ġid. U Ġesu għadu jagħmel l-istess permezz tal-Knisja bħala komunità, bħala poplu tagħna. Għax il-Knisja aħna li nistgħu nagħmlu u nagħtu xhieda tal-għaqda tagħna ma' Kristu. Iva, kien għaddej. U jgħidilna kien hemm wieħed għama, ġifieri ma jarax, bil-qiegħda jisu qata' qalbu u kemm mal-ġenb ta' triq jittallab il-karità.
kważi għata qalbu mill-ħajja. Kemm il-darba aħna niġu f'sitwazzjoni u nsibu teħta qal kbir. Quddiem din is-sitwazzjoni fejn immorru x'nirkorru. Dan l-ama sama li kien għaddej Ġesu. Sama. Jiġifieri ma kienx rah, ma kienx jafu, imma sama għax xi ħadd kien jgħid li hemm il-profeta ta' Nażaret. U x'insaqsa li kien il-profeta ta' Nażaret, dan qabad jgħajjad u kien jisema tajjeb għax bida jgħidlu Ġesu bin David, jiġifieri il-Messija, u għamel l-ikbar talba sabiħa, ikollok ħnina minni. Din l-aqwa talba li nistgħu għaliex għax aħna bħala ulied Alla ikollna bżonn tal-ħnina, tal-maħfra, tal-mħabba ta' Alla l-Missier. Alla jaf x'għandna bżonn, imma jixtieq illi aħna ninaqdu miegħu, speċjalment fir-rieda. U għalhekk dan bida jgħajjad ħen għalija. Aħna fil-bidu tal-qudisa mhux hekk nagħmlu fejn nitolbu maħfra, nitolbu ħnina għaliex. Għax aħna ngħidu mulej jien għandi bżonnok mingħajrek ma nista' nagħmel xejn. X'ġara? Illi dan bida jgħajjad u dawk in-nies ta' madwar Ġesu ippruvaw iwafquh għax kien qiegħed jgħajjad jagħti fastidju. X'għamel Ġesu? Għallhom sejħulu. Issa dawn ta' madwar Ġesu nistgħu ngħidu l-Knisja illi minn ġenb ma ngħidx tista' tfixkilna, imma insomma xi kultant għandna idea ħażina tal-Knisja nikkritikawha u ma nobduhiex. Dawn għamlu l-istess. Ippruvaw ifixklu dan l-ama biex jiltaqa' mal-mulej. Imma Ġesu stess permezz ta' dawk li wafquh għajjatlu, sejħulu. Mhux hekk jagħmel Ġesu permezz tal-Knisja. Jekk minn ġenb tista' tkun għalina tra virgoletta ta' skandlu, mill-ġenb ieħor huwa mezz ta' salvazzjoni, mezz ta' dawn, mezz ta' għajnuna, strument ta' ħnina ta' Alla. Għax l-Knisja hija magħmula minn midinbin bħalna, imma fiduċjużi fil-maħfra u fil-ħnina ta' Alla. Interessanti li dan l-ama ma għallux għatin id-dawl, ikollu ħnina minni. Imma baxħin Ġesu għallu, x'nista' nagħmellek? Ovvjament li nara. Issa din l-ama ma jfissirx biss li kienet fiżika, imma l-ama bħal drabi aħna nkunu għamjin għax ma narawx il-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. F'sitwazzjoni diffiċli, fejn forsi nistgħu naqtaw qalbna, hemmhekk irridu nuru li għandna bżonn li naraw lil Alla u din hija s-salvazzjoni. U x'inqallu li hemm nar jiġifieri dan għandi bżonn bħalissa. X'qallu Ġesu? Il-fidi tiegħek salvatek. Ma qallux il-fidi tiegħek fejqitek. Jiġifieri ma kienx biss il-miraklu fiżiku, imma li reġaħa id-dinjità tiegħu bħala bniedem meta iltaqa' ma' Kristu. U hawnhekk hija tagħlima sabiħa lina illi aktar ma nkunu maqudin ma' Kristu, aktar ngħixu fid-dawl, aktar ngħixu fir-realtà tagħna illi anke jekk fit-tbatija bil-fidi u fit-tama li għandna f'Alla dik is-sitwazzjoni diffiċli ma tfarrakniex, ma taffaġniex. Din hija l-qawwa tal-fidi li nara lil Alla u din hija s-salvazzjoni. Aħna ħafna drabi naħsbu l-salvazzjoni meta mmorru l-ġenna, veru. Imma l-ġenna il-qaddisin u ħutna l-mejtin x'qegħdin jagħmlu? Jaraw lil Alla kif inhu. Aħna llum insalvaw meta naraw konvinti, konxi tal-preżenza ta' Alla fejna. Għax Alla jagħtina id-direzzjoni
għalli jatina l-qawwa, għalli jatina ċ-ċertezza tal-preżenza tiegħu, u dan speċjalment permezz tal-Knisja, permezz tas-sagramenti, permezz tal-sejħa li għamlilna biex inkunu insara maturi, insara responsabbli kristjanament fid-doveri tagħna. X'ġara? Ġara li dan beda mixi warajh u jagħti glorja lill-Alla. Jiġifieri għax jagħti glorja lill-Alla. Għaxra id-dawl ta' Alla. Aħna forsi nirringrazzjaw lill-Alla meta forsi jagħtina xi grazzja, mhix forsi jagħtina dejjem, imma mhux dejjem inkunu konxi fil-preżenza tad-don ta' Alla. U mbagħad ġara li jgħidilna l-Vanġelu u l-poplu kollu ra dan u beda jfaħħal lill-Alla. Meta niġi fil-Knisja l-Qudiesa ma nkunux qegħdin nifaħru l-mulej ta' tant doni li jagħtina, speċjalment tal-preżenza tiegħu. Allura tesbieb, niftakru illi dak li esperjenza l-ama nistgħu nesperjenzaw aħna kull darba li nħossu l-bżonn tal-ħnina ta' Alla. U għalhekk f'dan is-sitwazzjoni nitolbu wkoll li jagħtina id-dawl tal-verità, it-tama fil-ħnina tiegħu biex aħna nkunu nistgħu nfaħru lil Alla bil-maħfra u bil-karità fraterna. Kristu ġie fid-dinja iħabbar il-wasla tas-saltna ta' Alla. Fl-isem ta' Ġesu, il-morda jfiqu, il-mejtin iqumu u l-fidwa tiġi mxandra lill-fqajrin. Irresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna u ntennu. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Għal dawk li huma kontra l-Knisja biex jiftħu għajnejhom għad-dawl tal-verità u jkunu lesti li jinbidlu, nitolbu. Għal min iħossu indifferenti biex l-eżempju tal-insara iwasslu jaqbad it-treq li tieħu għand Kristu id-dawl tad-dinja, nitolbu. Għal persuni neqsin mid-dawl biex jintegraw ruħhom dejjem iżjed fis-soċjetà, nitolbu. Għalina biex inkunu tassew merħ tal-art u dawl tad-dinja, nitolbu. Ninaqdu maħutna li din isegwu din iċ-ċelebrazzjoni bil-mezzi soċjali biex flimkien nitolbu l-Madonna ta' Pinu u xtejdilna l-esperjenza ta' dan is-santwarju. Ejja, il-mulej sejħinna biex niġu nitolbu u sa nitolbu ikollok ħnina minna, nitolbu. Il-mulina mulej permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, Cristo risorto è la luce del mondo. Chiediamo la sua grazia per lasciarci guidare dalla sua potenza d'amore